Nhar it-tlieta it-tobba fis-servizz pubbliku se jieqfu għal siegħa f'direttiva li mhux se tkun qed taffettwa l-emerġenza, is-swali u t-teatri tal-operazzjonijiet. Fl-istess waqt għal 24 siegħa mhux se jinħarġu ċertifikati tas-sick leave. Fl-istess waqt mit-tnejn se jibdew azzjonijiet fl-università fejn il-membri fih dan l-assoċjazzjoni se jwaqfu l-lectures u tutorials u se jkomplu jalmu biss b'dak imsejjaħ bedside teaching u t-tagħlim ta' studenti barranin li diġà qegħdin hawn jew ġew aċċettati. Dan il-bidu ta' azzjonijiet industrijali msejħa mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija li reġistrat tilwima industrijali mal-Università ta' Malta għaliex temmen li għandha tkun rikonoxxuta bħala rappreżentanta tal-iskola medika bil-parteċipazzjoni u d-drittijiet li din iġġib magħha. Jargumenta dwar dan is-Segretarju Ġenerali Dr. Martin Balzan. Imma naħseb li għal-ħaddiema ġenerali jibgħat messaġġ li mhux tajjeb għal-ħaddiem li hemm numru ta' ħaddiema fuq il-post tax-xogħol li għandhom 90% ġo union u dik il-union jgħidula m'għandekx dritt titkellem. Din hija ħaġa ħażina u aħna se niġġielduha. Barra minn hekk issemmew qatt ta' problemi oħra fosthom in-nuqqas ta' rikonoxximent tal-istaff fl-Iskola tal-Mediċina u ħlasijiet blura għall-istaff mediku f'Għawdex. Qalu li s-sitwazzjoni tagħhom hija ferm differenti minn korsijiet oħra għaliex ħafna mill-allima huma tobba professjonisti u jgħalmu bħala part-time filwaqt li ftehim kollettiv ftit li xejn iqis lil dawn. Min-naħa l-oħra dawn l-azzjonijiet sabu kritika mill-MUMN, l-UMASA u l-Università ta' Malta. L-Università ta' Malta stqarret li l-unions rikonoxxuti huma l-UMASA u l-MUT li jirrappreżentaw lill-istaff akademiku irrispettivament minn fejn ġejjin. Barra minn hekk żiedet tgħid li huwa assurd meta l-MAM tgħid li tirrappreżenta l-maġġoranza tal-istaff tal-iskola medika meta din mhijiex entità fiha nnifisha imma ġabra ta' fakultajiet mediċi. L-Università qalet li għandha l-ogħla rispett lejn dawn l-akkademiċi imma tiġħad li qed titratta lit-tobba b'mod inġust. Min-naħa tagħha l-Union Maltija l-infermiera u l-qwiebel qalet li din hija ipokrezija mill-Assoċjazzjoni Medika Maltija u sostniet li t-tilwim industrijali ddikjarat huwa għad-detriment tal-pazjenti. Sostniet li l-liġi f'dan l-aspett hija ċara u d-dinamika tal-MAM hija ħażina fir-rigward tal-etika legali u industrijali.